Il-Gvern nida skema ġdida nazzjonali bl-isem Ir-Restawra Darek u l-Villaġġ b'investiment ta' 30 miljun euro. L-inizjattiva mħabbra l-erba' maħsuba biex tħeġġeġ ir-restawru żamma tal-binjiet f'żoni ta' konservazzjoni urbana magħrufin bħala UCAs kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex waqt li tipprovdi appoġġ dirett lil komunitajiet lokali fl-iżvilupp sostenibbli tal-villaġġi u lokalitajiet storiċi. Mifruxa fuq 6 reġjuni, l-inizjattiva mbdiet l-ewwel għar-Reġjun Punent li jinkludi l-lokalitajiet tal-Imdina, Ħażebbuġ, is-Siġġiewi, Ħaddingli, Ħall-Kirkop, l-Imqabba, il-Qrendi, ir-Rabat, Ħalsafi u Żurrieq. Il-bqija tar-reġjuni se jgawdu gradwalment bit-tnedija għar-Reġjun Nofsinhar issir fi Frar, f'Għawdex f'Marzu, f'dak tal-Port f'April, tat-Tramuntana f'Mejju u r-Reġjun Il-Lvant f'Ġunju li ġej. Il-Ministru responsabbli Clint Camilleri spjega li l-iskema jinvestiment fil-komunitajiet, fil-kwalità tal-ħajja u fil-preservazzjoni tal-identità arkitettonika għal ġenerazzjonijiet futuri. Din hija skema b'saħħitha li tkompli mal-ħafna inizjattivi li għamel il-Gvern fejn jitlu proprjetajiet f'UCA. Ftit ta' snin ilu introduċejna bħala Gvern l-eżenzjoni tat-taxxa ta' trasferiment fuq proprjetajiet ta' UCA, komplejna dan anke b'rivużjoni tal-VAT għal restaw li jsir fi proprjetajiet UCA. Introduċejna wkoll 40,000 cash grant għal first time buyers li jkunu qegħdin jixtru proprjetà f'UCA u għal daqstant nemmen li issa b'din l-inizjattiva wkoll meta nkunu qegħdin naqdu dan kollu ser nkunu qegħdin naraw bajnejna viżwalment streetscapes UCAs fiċ-ċentru tal-urħula tagħna li jkunu tal-ogħla livell. Il-finanzjament massimu għal benefiċjarji se jilħaq il-15,000 euro għal binjiet fiż-żoni ta' konservazzjoni urbana, sa 100,000 euro għal binjiet skedati fi grad wieħed u sa 50,000 euro għal dawk fil-grad 2. L-iskema tapplika għal residenzi privati u anke binjiet li jistgħu jospitaw lil laqdiet fil-komunità. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg fakkar li diġà ġew investiti aktar minn 33 miljun euro fi skemi simili fil-passat, waqt li mill-2017 il hawn iddaħħlu aktar minn 4,000 sottomissjoni. Issa b'din l-iskema l-ġdida l-investiment se jirdoppja f'sena waħda biss. 30 miljun kienu fuq abbażi ta' 30 sena. Did-darba qegħdin noħorġu 30 miljun f'daqqa u allura qegħdin nistennew il fuq minn 3,000 persuna li jkun jista' jibbenefika minn din l-iskema. Il-persuna mhux huwa qed jibbenefika biss, hija l-lokalità li qed tibbenefika huma n-nies huma t-turisti huma l-poplu kollu li jkun qed igawdi mill-isbuħija tal-Urban Conservation Areas tagħna. Aktar tarif dwar kif tista' ssir applikazzjoni u minnu eliġibbli jinstab fuq is-sit uffiċjali tal-Awtorità tal-Ippjanar.